Illum qed ngħixu f'soċjetà fejn ir-reba qed tidħol maġla fil-mentalità ta' dak li jkun u l-bniedem donnu mhux kuntent b'dak li għandu. Għalhekk kif jgħidu hawn minnu mejjed tal-qatra u hawn minnu mejjed fis-sakra. Dan hu kontrast fl-istil ta' ħajja li ċertu nies qed jgħixu. Dan qalu Patri Marcellino Mikallef, direttur tas-Sub Kitchen li tinsab fil-Belt Valletta, f'intervista li saritlu mill-ġurnalist Joe Mikallef, kif stqar li ta' kuljum is-Sub Kitchen tqassam mal-150 ikla lil diversi persuni li qed jgħixu direttament fil-faqar. Patri Marcellino qal li Sub Kitchen twaqfet biex fiskiet taħdem fost dawn in-nies li jkunu għaddejjin minn mumenti ta' diffikultà fil-ħajja tagħhom. U fil-fatt din il-kċina qed toħroġ mal-200,000 ikla kull sena. Iżda aktar importanti minn hekk il fatt li qed tgħin lil ħafna nies biex itejbu xi ftit il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Huwa sostna li hawn diversi forom ta' faqar kemm materjali kif ukoll dak mentali ikkawżat minn abbuż ta' alkohol, droga u anke użura. U ċertament hawn diversi sfidi li jridu jiġu indirizzati għax dawn in-nies qed ibatu fis-silenzju u bil-fors li jridu jiġu mejjuna sabiex il-kwalità tal-ħajja tagħhom titjib. Min-naħa tiegħu Father Hilary Taliaferro, il-moħħ u l-pjonier tal-Millennium Chapel, għalli fil-pajjiż il-faqar qiegħed kull ma jmur jikber u dan huwa rifless ukoll fil-fatt li bosta huma dawk li jmorru biex jingħataw xieklu mill-kappella tal-Millenju li toffri boros kbar tal-ikel u kull 15 tqassam ikel lil għexieren ta' familji madwar Malta kollha, ikel lil aktar minn 250 familja. Father Hilary Taliaferro qal il-kappella bdiet b'10 familji iżda llum telgħu għal 250. Filwaqt li tenna li uħud minn daw huma nies li ma jkunux jistgħu ilaħqu mal-kontijiet. Filwaqt li jgħid li veru li fil-pajjiż hawn il-ġid u hawn ix-xogħol, iżda fil-verità l-faqar kompla jikber u qed jiżdiedu wkoll in-nies bla dar. F'intervista Monsinjur Victor Grek insista li ħadd m'għandu jħossu minsi imwarrab jew fit-trufijiet tas-soċjetà jew isir dipendenti mill-benefiċċji soċjali. F'soċjetà b'ekonomija żviluppata m'għandux ikun hawn eluf ta' tfal fir-riskju tal-faqar. Monsinjur Grek sostna li f'pajjiżna hawn madwar 93,000 persuna li fatwalment jgħixu fir-riskju tal-faqar jew deprivazzjoni materjali u soċjali, inkluż ukoll dawk li jbatu minn esklużjoni soċjali.